Total ta' 45 kunċertu madwar 700 artist se jibbenefikaw mill-fond ta' Rock in Malta għas-sena 2025. Dan il-fond li huwa amministrat minn Festivals Malta jinċentiva lill-organizzaturi, promoturi, artisti u bands lokali biex jinvestu fil-mużika rock billi joffru għajnuna finanzjarja u gwida fuq livell loġistiku, marketing u aktar. Il-Ministru Bonnici spjega li Rock in Malta qed ikompli jikseb popolarità b'Festivals Malta tirċievi rekord ta' sottomissjonijiet għal din is-sena. Ninċentivaw il-privat u l-NGOs. U allura bdejna b'fond dak iż-żmien ta' 250,000 euro biex nejnu lill-privat u l-NGOs jorganizzaw kunċerti rock huma. U meta ħriġna mbagħad l-iskema għal din is-sena, tant kemm kien hemm applikazzjonijiet illi l-ammont ta' 400,000 euro ta' għajnuna ma kien se jkun suffiċenti. U allura dan l-ammont ġi iktar milli rdoppjat u tela għal €1,000,000. Iċ-ċermen ta' Festivals Malta Aron Zara tkellem dwar l-importanza ta' dan il-fond tal-pajjiżna bilha li jkompli jgħin fl-iżvilupp tal-prodott lokali. Minnaħat jew il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus ta' aktar dettalji tal-avveniment u l-kunċerti li se jkunu qed isiru matul din is-sena u tkellem dwar ir-rwol ta' Festivals Malta fl-amministrazzjoni ta' dan il-fond. Darbtejn u nofs li kien 400,000 u sar miljun. Ġifieri dan huwa prova ċara ta' kemm hawn operaturi li qegħdin jinteressaw ruħhom f'dan il-ċismu qegħdin benefikaw minnu. Allora b'dan il-mod qegħdin nagħtu l-udjenzi tagħna tal-rock il-ċans li jimirħu iktar dik li hija l-mużika tagħhom u jollu wkoll il-livell tagħhom permezz ta' partiċipazzjoni kemm ta' artisti Malti kif ukoll ta' artisti u esponenti tar-rock barranin. Tkellimna wkoll ma' Peter Paul Gallia mill-band Tribali li wkoll se jkun qed jibbenefika minn dan il-fond. Tejna żgur għax illum il-ġurnata biex torganizza event il-production costs biex ittella event fuq skala professjonali saru expensive. Allura aħna definitely nkunu rridu dejjem li meta aħna nipperformjaw fuq skala professjonali kemm nistgħu u żgur li bdil għajnuna li qed nirċievu min-naħa tal-Gvern, min-naħa tal-Festivals Malta, żgur tgħinna biex inkomplu ntellaw il-livell li aħna nixtiequ ntellaw għall-pubbliku. Il-kunċerti li din is-sena se jibbenefikaw mill-Fond ta' Rock in Malta se jittellaw bejn Frar u Diċembru tal-2025 filwaqt li aktar informazzjoni tista' tinkiseb fuq is-sit ta' Festivals Malta.